Rapport ieħor tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ma sabx lill Prim Ministru Robert Abela ħati ta' ksur ta' etika. Dan ftit tal-jiem wara li f'rapport ieħor li sar fil-konfront ta' numru ta' membri tal-Kabinett ukoll ma nstabux ħatja ta' ksur ta' etika. Dan l-aktar rapport riċenti li kien hemm deċiżjoni dwaru ġie pubblikat il-ġimgħa filgħodu kien beda wara l-ment ta' Arnold Kassola u laqda studenti tal-liġi. L-ilment kien sarax il-Prim Ministru Robert Abela tkellem f'diskors pubbliku dwar pieni ħorox f'każi li xukjaw lill-pajjiż. Fil-fatt dan kien f'perjodu fejn wara żewġ inċidenti il-Prim Ministru tkellem pubblikament dwar il-ħtieġa ta' messaġġ ċar mill-Qrati Maltin. F'diskussjoni pubblika u kien irrefera wkoll għal dak li ntqallilu minn membru tal-ġudikatura dwar is-sentenzi marbutin. Wara l-investigaw daħal fid-dettall il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, il-Prim Mħallef Emeritu Joseph Azzopardi ma sabx ħtija min naħa tal-Prim Ministru kif allegat minn min għamel l-ilment. Il-Prim Ministru wieġeb għall-ilmenti fil-konfront tiegħu u fost oħrajn qal li hu minnu li d-diskors in kwistjoni jitrasmetti messaġġ li l-qrati għandhom jagħtu sentenzi ħorox f'każi bħal dak indikat. Iżda separazzjoni tal-poteri ma tfissirx li politikant ma jistax jikkummenta b'mod ġenerali dwar il-ġustizzja u fuq kollox jirrifletti l-opinjoni pubblika fuq inċidenti xokkanti bħal daw. Wara li investiga l-Kummissarju qal dan l-uffiċċju ma jistax jikkonkludi li kien hemm ksur ta' etika abbażi tal-informazzjoni li għandu disponibbli.